L-Aġenzija Internazzjonali Credit Reform ikkonfermat mill-ġdid ir-rating ta' A+ stabbli għal pajjiżna li huwa l-aqwa livell li tinqattat lill-ekonomija nazzjonali. Credit Reform sostniet li pajjiżna kellu tkabbir ekonomiku qawwi bir-raġunijiet ikunu li kellna l-akbar tkabbir veloċi fost il-pajjiżi taż-żona euro u l-ġid nazzjonali u 23% akbar milli kien qabel il-pandemija. B'hekk il-ġid nazzjonali lokali ras ar-ras żdied b'mod konsiderevoli u issa u fi kliem Credit Reform bla dubju l-akbar dħul per capita fost il-pajjiżi bl-istess rating ta' Malta. L-esperti ta' din l-Aġenzija Ġermaniża isostnu l-ekonomija Maltija ferm diversifikata u dan jagħmilha reżiljenti ħafna. Credit Reform qalet li s-suq tax-xogħol f'pajjiżna u b'saħħtu ħafna u dan qed iwassal biex il-qatt ikun f'livelli minimi storiċi. Minn barra hekk l-esperti tagħha rimarkaw li tkabbir tal-impjiegi annwali kien l-akbar fost il-membri taż-żona euro. Waqt li nnutaw progress f'ħafna indikaturi ta' progress soċjali, rapporti faħħar ukoll l-avvanzi fil-qasam diġitali ta' Malta, fejn l-indikaturi Ewropej juru l-pajjiżna fuq quddiem net fil-klassifika tal-ħiliet diġitali u l-użu tat-teknoloġija. Dwar il-qagħda fiskali esperti internazzjonali qalu li livell moderat tad-dejn nazzjonali inaqqas ir-riski ta' nuqqas ta' sostenibilità fiskali dan meta l-livell tiegħu ukoll mhux mistenni iżid b'mod sinifikanti minkejja l-għajnuniet kollha offruti mill-Gvern Malti. Credit Reform ikkonkludiet tgħid li Malta għandha qafas istituzzjonali b'saħħtu u dan qed jitjieb taħt l-amministrazzjoni preżenti.